Il-Gvern jinsab sorpriżi li fil-waqt li għaddejn diskussjonijiet mal-oppożizzjoni dwar l-Individual Investor Program li ma taħdidiet l-oppożizzjoni deret pjuttost kostruttiva fihom, f'daqqa waħda l-istess oppożizzjoni ħarġet bi kritika f'konferenza tal-aħbarijiet dwar dan l-istess programm. Is-sibt wara nofsinhar il-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco stqar illi il-Partit Nazzjonalista huwa kontra dan il-programm, dan għaliex fi kliemu iwassal għal beħ taċ-ċittadinanza. Iżda l-iskema li ħabbar il-Gvern mhijiex kwistjoni ta' investiment, hija biss kwistjoni ta' beħ. Minkejja li dan kollu jitfa' dubji dwar l-intenzjonijiet veri tal-Partit Nazzjonalista, il-Gvern fi stqarrija qal li xorta se jibqa' juri rida tajba u lest li jkompli jiddiskuti. Madankollu wieħed għandu jirrimarka li l-attitudni adottata mill-oppożizzjoni pubblikament tista' tkun ta' dannu għal pajjiżna. Fil-waqt li l-Gvern dejjem lest li jilqa' suġġerimenti b'mod pożittiv mhux beħsibu li jirriduċi dan il-programm f'wieħed li ma jaħdimx, tant kemm ikun mobbi burokrazija żejda. Il-Partit Nazzjonalista kien diġà qatel il-Permanent Resident Scheme li kienet ħalli ħafna ġid permezz tal-istess attitudni u kellu jkun dan il-Gvern li jagħtih il-ħajja permezz tal-Global Residence Program. Ta' min ifakkar illi f'dan il-proċess il-Gvern qed isegwi il-pariri ta' esperti internazzjonali magħżula wara sejħa pubblika. Wara li l-Gvern ħabbar it-tnedija ta' programm fejn barranin illi kontribwixxu għall iżvilupp ekonomiku f'pajjiżna jkunu jistgħu jakkwistaw iċ-ċittadinanza Maltija, il-Prim Ministru kien ħabbar illi l-Gvern mistenni jdaħħal 30 miljun euro minn madwar 60 applikant li se jitlu għal dan il-programm meta jiġi attwat wara emendi fil-liġi taċ-ċittadinanza Maltija. Iżda l-Partit Nazzjonalista qed jinsisti li huwa kontra l-iskema li skont Tonio Fenek din l-iskema hija unika fl-Unjoni Ewropea u mhijiex trasparenti u saħaq li qed issir biss sabiex jinġibu ftit flus u mhux se tiġġenera impjiegi. Mistoqsi minn One News jekk jarawx xi benefiċċji għal pajjiżna, Mario De Marco u Tonio Fenek ħarbu milli jwieġbu. Jekk nista' ngħid il-benefiċċju ta' ħlas għax jien inbih iċ-ċittadinanza ma mhux kbir biżżejjed biex jisbokka r-riski li din iġġib magħha. Il-Gvern huwa kommess li ma jitħallix jinqabeż minn pajjiżi oħra li nidew jew qed iniedu skemi simili u jara dan bħala mument ta' għażla bejn ekonomija li tibqa' lura u ekonomija li tħares il qudiem billi titfa' inqas piżjiet fuq min iħallas it-taxxa u toħloq sorsi ġodda ta' investiment u dħul kif ukoll jitnaqsu piżjiet minn fuq il-familji u n-negozji. Iżda l-oppożizzjoni qed tagħżel illi tipprova tnissel sentiment ta' biża' hekk kif qed iqajmu mistoqsijiet dwar se jsir minn dawn il-fondi. Minkejja dan skemi bħal dawn diġà qed jitħaddmu b'suċċess f'pajjiżi Ewropej bħall-Awstrija, il-Portugal, Spanja, il-Belġju u dalwaqt fil-Latvja.